19 ta' Novembru 1962, id-data li fiha l-ġurnal L-Orizzont kien ippubblikata l-ewwel darba. Fl-okkażjoni ta' dan il-50 anniversarju, il-mexxej laburista Joseph Muscat il-ġimgħa filgħodu laqa fl-uffiċċju tiegħu lis-sitt edituri li kellu L-Orizzont sa mit-twaqqif tiegħu. Anton Kassar, Karmenu Mikallef, Peter Bartolo, Felix Aġus, Franz Girxi u Josef Karwana. In-nies li flimkien ma' mijiet ta' ħaddiema oħra f'livelli differenti żammew dan il-ġurnal ħaj. Joseph Muscat irringrazzja lill-Orizzont tal-kontribuzzjoni ġurnalistika u għall-importanza li dan il-ġurnal dejjem ta' lill-lingwa Maltija sa mit-twaqqif tiegħu. Il-mexxej laburista qal li dan il-ġurnal kien minn dejjem fuq quddiem sabiex iwassal il-messaġġ progressiv lis-soċjetà Maltija. Kull editur sab sfidi differenti matul il-karriera tiegħu. Żgur li l-isfidi li sab ma' wiċċu Anton Kassar, l-ewwel editur tal-Orizzont ma kinux żgħar. Jitkellem ma' News dwar l-għażla tal-ewwel ġurnalisti mal-Orizzont. Klab tal-applikazzjonijiet biex jidħlu fil-ġurnaliżmu u ovvjament għażilt sitta minn ġuventur sewwa ħafna minnhom kienu ġejjin apprentisти mid-dokkjard u mal-inġenerija u x'nafjien. U allura mbagħad meta għamilna dil ħaġa daw il-ġurnalisti daw iż-żgħażagħ saru ġurnalisti qed tifhem. Josef Karwana, l-editur preżenti tal-Orizzont, jikkummenta dwar l-isfidi li l-ġurnal tradizzjonali qed isib minħabba l-internet. Aħna dejjem nippruvaw nsibu dik il-linja li nagħtu xi ħaġa ġdida lil qarija tagħna li ma jkollux ħadd ieħor, dejjem dik l-istorja investigattiva, dik l-istorja ġdida jew esklusiva ġdid illi ma jkollu ħadd iktar. U anke naturalment il-vantaġġ li għandhom il-gazzetti stampati li tista' tagħti aktar dettall. Il-kelliem għall-midja laburista Gino Kawki, preżenti wkoll għal din il-laqgħa, semma kif mill-ġurnal L-Orizzont ħarġu fost l-aqwa ġurnalisti Maltin u Għawċin. Kollezzjoni tal